gvern ġdid dak li jista' jwiet. Li l-prioritajiet ikunu differenti. Li jimpoġġu il-familji qabel kull interess ieħor. Dan kien il-messaġġ tal-mexxej Laburista Muscat il-ħadd waqt attività taħt it-tinda fin-Naxxar. Muscat sostna li Gonzi PN għandu prioritajiet ħżiena, tant li se jonfoq iżjed fuq il-bini tal-Parlament ġdid milli fuq l-isptar tal-kanċer. Gonzi PN nagħmel mal-1800 miljun euro f'dejn, medja ta' 600,000 euro dejn kuljum. Kemm ilu Prim Ministru Gonzi PN nagħmel iktar minn kwart tad-dejn li għandu l-pajjiż. Illum hemm persuni minn nazzjonalista li mhumiex jaraw li l-Partit Nazzjonalista bħal dak il-partit li dejjem hemmnu fih. U għalhekk lil dawn in-nazzjonalisti illi ma jridux jibqgħu jaraw li l-partit tagħhom vittma ta' klikka, ngħidilhom il-bibien miftuħin beraħ għalikom ukoll f'dan il-moviment. Muscat qal ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali ppubblikat fl-aħħar jiem jikkonkludi li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma f'pajjiżna huma riżultat ta' tmexxija ħażina tal-Gvern. U għalhekk jekk xejn ir-rapport tal-IMF ikompli jissolidifikana fir-rieda tagħna konkreta u realistika u sostenibbli li nraħsu il-kontijiet tad-dawl. L-istess Fond Monetarju Internazzjonali u l-Unjoni Ewropea qed jgħidu li f'pajjiżna se jonqos l-investiment u jiżdied id-dejn. Qed ibassru wkoll li se jiżdied il-qatt minkejja li Gonzi PN jibqa' jitkellem dwar żieda fl-impjiegi. Jekk persuna jagħtuha kuntratt 3 xhur, ngħidu ħaddiem għandu kuntratt 3 xhur. Allura jġeddulu l-kuntratt 4 darbit fis-sena. Gonzi PN jgħid inħolqu 4 postijiet tax-xogħol ġodda. Dik hija l-accounting, Dwar ix-xogħol prekarju, il-mexxej Laburista semma artiklu tal-President tal-Forum Unions Maltin John Bencini dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-mistieha fost il-lecturers u l-għalliema fl-imkast. U qal li dan l-artiklu jeħtieġ li jkun investigat għaliex l-għalliema m'għandhomx ikunu trattati b'dan mod. Sostna li taħt gvern ġdid min joffri xogħol prekarju lil ħaddiema mhux se jikkwalifika l-kuntratti tal-gvern. Muscat qal li mal-gvern hemm min mhux impjegat b'mod prekarju fosthom il-kap eżekuttiv tal-Malta li jitħallas €9,000,000 euro. Semma wkoll il-kuntratt ta' 700,000 euro f'uniformi ġodda l-Malta meta mbagħad il-gvern m'għandux flus għall-mediċini u għall-learning support assistance waqt li skemi tal-korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ qed jitwaqfu. Il-mexxej Laburista saħaq li l-klikka ta' Gonzi PN qiegħda dejjem tixkien. Semma lil Claudio Grek, strateġista tal-Partit Nazzjonalista li kien irreżenja mill-mita għax ma setax ilaħħaq max-xogħol li issa iżda reġa' nħatar konsulent u reġa' qed jidħol il-mita u għandu anki xufier. Fi żmien li ġej Lorenz Gonzi se jispiċċa ostaġġ mhux ta' backbencher iżda tal-Ministri tiegħu stess. Il-Partit Laburista mu jistenna xejn ta' barra minn hawn għaliex Gonzi PN se jibqa' gran fatt ma' siġu tal-poter sal-aħħar minuta, iżda se jibqa' jisħaq b'serenità li l-gvern ikun kontabbli għal emilu.